Lara Comi, Viċi President tal-Partit Popolari Ewropew u membru parlamentari Ewropew ħabiba ħafna ta' Simon Busuttil u David Casa, hija fost numru ta' MEPs maqbuda fi skandlu ta' ħlasijiet, tant li issa trid trot lura 126,000 euro. Riċentament Comi kienet waħda mill-ftit Europarlamentari li wara li tkellem il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat fi plenarja tal-Parlament Ewropew kellha kliem negattiv xi tajt, dan biftehim mad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista minn Malta. Fil-waqt li ma naqsitx referenza għal Panama, Comi qalet li l-Prim Ministru ma jistax imur fil-plenarja tal-Parlament Ewropew jitbissem, għaliex hemm qalet Comi imorru biex isolvu l-problemi, xi ħaġa li skonti il-Prim Ministru Malti li għandu pajjiż bl-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa ma rnexxilux jagħmel. Al primo ministro maltese da italiana chiedo rispetto per questa istituzione e se ha voglia di ridere e di sorridere mi spiace, ma questo non è la location idonea perché qui non ridiamo ma risolviamo i problemi. Iżda, issa sirna nafu li Comi kienet tmur il-Parlament Ewropew biex tħaddem lill-omma u mhux tant biex issolvi l-problemi. Comi ħadmet l-omma bħala assistent parlamentari tagħha, xi ħaġa li tmur kontra r-regoli tal-Parlament Ewropew u għalhekk issa trid tħallas lura l-ammont ta' 126,000 euro. Fil-waqt li ddefendiet il-pożizzjoni tagħha, qalet li għamlet hekk għaliex kienet għadha żgħira u riedet xi ħadd ta' fiduċja. F'kelma waħda riedet li l-mamma tmur magħha x-xogħol u ta' dan ħallsitha mill-flus tat-taxxi kif mhux suppost għamlet. B'dan l-iskandlu l-ħabiba ta' Busuttil u Casa fost oħrajn spiċċat fil-lista ta' nies bħal Marine Le Pen u Nigel Farage li wkoll abbużaw mill-pożizzjoni tagħhom.